Il-President Mirjam Spiteri de Bono saret il-kumpanija Best Print Limited fejn il-proċess tal-istampar tal-pubblikazzjoni tisir mill-qalb jinsab fi stadju avvanzat. Kif spjegat Sina Buġejja, iċ-Chairperson tal-Malta Community Chest Fund, l-edizzjoni ta' din is-sena se tkun qed tiffoka fuq is-sostenibilità fit-tisir u r-riċetti huma bbażati fuq it-tradizzjonijiet Maltin fin-nutrizzjoni, l-użu tal-prodott frisk lokali u n-nuqqas tal-ħela. Din hija inizjattiva oħra li qiegħda ssir kull sena biex inġabru l-fondi għall Community Chest Fund u kif jaf il-pubbliku Malti il-Community Chest Fund li tagħmel huwa li min iħabb qalbi bħal bżonnijiet li jkollu tgħin mill-aħjar li tkun tista'. U allura kull ktieb li ħajjinbih ħajkun qed jikkontribwixxi għal din l-inizjattiva. It-tema ta' din is-sena hija t-tisir Malti u allura għandu skop partikulari iktar li kulħadd ikollu wieħed minnhom fil-librerija tiegħu. Il-ktieb se jkun qed jinbih fit-tmiem il-ġimgħa d-dieħla matul il-fira tal-ktieb li se ssir fl-MFCC ta' Qali u jkun disponibbli mill-ħwienet tal-kotba ewlenin madwar Malta u Għawdex.